Bernard Grech reġaħa lin-nies għad-dikjerazzjonijiet tiegħu kontra s-sussidju tal-enerġija. Dan wara li fl-aħħar jiem il-Kummissjoni Ewropea qalet lill-Gvern Malti li għandha tieqaf l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern biex iżomm stabbli l-kontijiet tal-enerġija u jżommhom ukoll fost l-orħos fl-Ewropa. Iżda quddiem din il-politika tal-Gvern Grech għalhekk meta mistoqsi. Pereżempju, l-Kummissjoni Ewropea xalet il-bozza fuq is-sussidji fuq l-enerġija. Il-Gvern jgħidlek jiena qed nissussidja l-enerġija u żammejt il-prezz tal-enerġija stabbli għal dawn l-10-11 sena. Il-Gvern Inti x'tagħmel? Diġà tkellimna dwar dan. Bernard Grech mhux darba jew tnejn tkellem li ħalli s-suq isuq u jagħmel bħalma għamlu gvernijiet nazzjonalisti li jitfgħu il-pis fuq in-nies. Fil-fatt f'aktar minn okkażjoni waħda għal l-għajnuna fuq l-enerġija jaqtaħħa. Li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. Tul l-intervista anke jekk beda jgħid li jrid jagħti sussidju, spiċċa jsemmi biss dak li sar fil-passat minn gvernijiet nazzjonalisti, tant li anke l-ġurnalist ġibidlu l-attenzjoni li mhux wieġeb għal dak mistoqsi. Ma toħodni lura 25 sena u iktar. Fl-istess intervista spikkaw ukoll momenti oħra fejn Bernard Grech beda jiġi mistoqsi fuq suġġett u jwieġeb fuq ħaġa oħra, tant li beda jaħrab mill-mistoqsijiet dwar il-ħaddiema barranin. Però aħna mhux qed nitkellmu dwar turisti hawnhekk, qed nitkellmu dwar barranin li jiġu jaħdmu Malta pereżempju. Imbagħad Grech infexxi attakka lil kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, attakk li qed ikompli intensifika wkoll mill-Laqda Repubblika. Aħna konna tkellimna dakinhar fuq u kellna tajna l-opinjoni tagħna fuq Angelo Gafà. Dan sostnih b'referenza l-iskrutinju parlamentari fuq Angelo Gafà li l-Partit Nazzjonalista ddeċida min jettu li ma jħux sehem fih. Tant li anke l-ġurnalist fakru f'dak l-episodju ta' bojkot mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Dak iż-żmien kontu bojkottjajtu anke fil-Parlament. Il-mod kif jinħatar Kummissarju tal-Pulizija kien inbidel mill-amministrazzjoni qabela fejn saret sejħa pubblika u finalment sar skrutinju mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi fuq il-kandidati li kien applika biex jokkupa l-ogħla kariga fil-korp.